Mara ta' 50 sena mis-swieqi tinsab f'qagħda kritika wara l-isfat attakkata b'sikkina mir-raġel ta' 38 sena waqt argument fil-Marsa. Ir-raġel allegatament tefala anke laċtu fuq wiċċa. Il-każ seħħ l-erba' l-ħabta ta' 11:15 filgħodu meta nqala argument bejn il-vittma u r-raġel f'karozza li kienet ipparkjata bla doċċ fi trejqet iżwart il-Marsa. Xhieda fuq il-post qalu lil One News li l-vittma u l-aggressur qatt ma deru fl-inħawi u jidher li l-argument beda qabel ma r-raġel tefal vettura fil-ġenb ta' triq. Kien hawn li l-argument kompla jiskala bir-raġel allegatament joħroġ arma bil-ponta u jaggredija biha, tant li l-biba tal-passiġġiera spiċċat imċabsa kollha bit-babar tad-demm tal-mara. Il-pulizija qalet li fl-aggressjoni l-mara ndarbet ukoll minn xi likwidu aċidus li allegatament waddab fuqha mill-istess raġel. Fuq il-post issejħet ambulanza li ħadet lill-vittma l-isptar Mater Dei għal kura u aktar tard ġiet iċċertifikata li qiegħda ssofri minn ġrieħi gravi. Is-suspettat għadu qiegħed jinżamm il-pulizija għal iktar stħarriġ. Sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-pulizija qalu li l-pulizija trid tistabbilixxi r-raġuni wara dan l-attakk. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Doreen Clark li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-pulizija għadhom għaddejjin.